Ma rnexxielniex nikkonvinċu lill-Gvern biex iwaqqaf mass events ta' 300 persuna minkejja laqgħa twila mal-Prim Ministru. Hekk qal Martin Balzan, President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba f'kummenti wara l-laqgħa ta' kważi 8 sigħat f'Kastilja fl-isfond taż-żieda fil-każi ta' COVID f'pajjiżna. Il-President tal-MAMS stqarr madankollu li l-Gvern ċeda għat-talbiet tal-esperti tas-saħħa sabiex ikunu nfurzati regoli bħall-użu tal-maskri permezz ta' multi fost oħrajn. Infurzar li huwa bżonjuż f'dan l-istadju jekk irridu li nibdew nikkontrollaw il-virus. Daw kollha għandna mhux pożittivi, għandna bżonnhom. Jew se jiżdied il-mart, jew se nagħmlu lockdown, jew nissikkaw fuq il-maskri. Aħna naqblu li nissikkaw fuq il-maskri għax hekk l-ekonomija tibqa' għaddejja u il-virus innaqsulu ċ-ċans. Martin Balzan qal il-Gvern niżżel in-numru ta' persuni f'attivitajiet tal-massa fuq barra għal 300, numru li għall-esperti tas-saħħa jibqa' wieħed għoli. Jiġifieri iċċaqlaq ukoll imma mhux ma jidhirniex li l-virus dawk it-300 se jgħidulhom sorry għax qegħdin 300 mhux se ninfetta l-ħadd, le se żżid it-tixrid. Jiġifieri hemmhekk iċċaqlaq imma mhux biżżejjed. Il-President tal-MAM qal li madankollu bħala turija ta' rida tajba l-assoċjazzjoni issospendiet id-direttiva li kienet waqfet l-operazzjonijiet mhux urġenti biex bekk minn nhar it-tnejn dawn l-operazzjonijiet ser jerġgħu jibdew isiru kif skedati. Biex nuru ġest ta' bona volontà, speċjalment lejn in-nies. U n-nies li ħafna minnhom jaqblu magħna li l-Gvern irid irażżan il-COVID, id-direttivi li żjed ibsa dik li nipposponu l-operazzjonijiet minn nhar it-tnejn se titneħħa. Balzan qal li d-direttivi li hemm dwar l-outpatients f'Malta u Għawdex u dawk taċ-ċentri tas-saħħa se jitħallew hemmhekk. Se jitħallew hemm għal żewġ raġunijiet. L-ewwel ħaġa biex inkomplu nuru li ma naqblux ma dawn il-partis ta' 300 sewwa u qed nafżaw il-Gvern li jekk dak li wieħed li jinforza jiġifieri jamnunċa xi ħaġa ta' parsi se jagħmilha u ma ssirx l-enforcement, hemmhekk aħna jew inħalluhom hemm sewwa jew inkella nerġgħu ndaħlu d-direttivi bħal di li neħħejna. Fis-stqarrija separata anke l-Kamra tal-Ispiżjara ħabbret li se żżomm fis-seħħ id-direttivi li kienet ħabbret tal-membri tagħha u insistiet li l-laqgħa tal-MCESD kienet diżappuntanti. Il-laqgħa tal-ħamis filgħaxija saret fl-isfond ta' żieda qawwija fil-każi ta' COVID-19 fl-aħħar ġimagħtejn u li fil-parti kbira tagħhom infirxu minħabba avvenimenti fejn kien hemm gruppi kbar ta' nies.